Pass importanti mill-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija se jkun kruċjali biex f'pajjiżna jinħatar l-ewwel kummissarju parlamentari għall-Standards. Dan hekk kif l-isem propost minn Adrian Delija 8 xhur ilu għall-irwol ta' kummissarju parlamentari għall-Standards intlaqa mill-Gvern meta f'istqarrija tħabbar li l-Grupp Parlamentari Laburista qabel mal-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista ippropona lill-Avukat George Hisler bħala kummissarju parlamentari għall-Standards, kummissarju li l-Gvern ilu xhur twal jitratini biex jappunta. Dan hekk kif minkejja li dan l-isem tressaq mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'Jannar li għadda, Muscat dam 8 xhur jitratini u jkaxkar saqaħ biex iressaq l-isem quddiem il-Grupp Parlamentari Laburista. Il-liġi dwar l-standards fil-ħajja pubblika għaddiet f'Marzu tas-sena 2017 u fost oħrajn kellu jinħatar kummissarju parlamentari għall-standards bl-irwol speċifiku li jinvestiga ksur mill-membri parlamentari tal-kodiċi tal-etika. Wara li l-liġi kienet għaddiet mill-Parlament, il-Gvern dam xhur sħaħ jistenna biex jippubblika avviż legali biex din il-liġi tidħol fis-seħħ. Bil-Prim Ministru jiġġustifika d-dewmien billi jgħid li ma kienx hemm qbil dwar l-isem tal-kummissarju għall-standards. Issa kellha tkun proposta mill-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li twassal biex fl-aħħar jinħatar dan il-kummissarju. Ġala darba l-Gvern qal li jaqbel ma l-isem propost minn Adrian Delija. Dr. George Hisler, il-persuna li se jkun qed jinħatar wara proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, huwa avukat u apparti karigi u irwoli oħra huwa wkoll il-President tal-Kamra tal-Avukati.